Illum se nitkellmu fuq ir-restawrazzjoni spiritwali. Ir-restawrazzjoni nafu xi tfisser minn għandek tpinġija qadima biżmien krieħet, swiedet, tħamġet, imbarxet l-hawn u l-hemm. Mbagħad ikollok dan ir-restawratur illi b'paċenzja kbira u b'imħabba jerġa' jnaddaf dik il-pittura, jerġa' jirtokkja fejn hemm bżonn u jġibha fi sbuħija oriġinali tagħha. Ir-restawratur f'din l-istorja huwa Ġesu. Il-pittura imċarta huwa l-Apostlu Pietru. Nafuha l-istorja traġika meta Pietru ċaħad lil Ġesu. Dan l-Apostlu prominenti kien għax-xaqa. 3 snin qabel din il-ġrajja imma Ġesu kien sejjaħlu lilu u lil ħuh Indri ħdejn il-baħar tat-Tiberija jew tal-Galilea. Kien qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Huma malajr ħallew ix-xbiki tagħhom u marru warajh. Immissa Pietru reġa' qabad id-dgħajsa, reġa' mar jistat mhux għall-bnedmin imma biex jaqbad il-ħut. Fl-aħħar ċena Pietru kien qal li anke jekk kulħadd jitlaq lil Ġesu, hu żgur kien se jibqa' lejali. Pietru qal ukoll kieku kelli mmut miegħek ma niċħdikx. Imma kif nafu, ftit sigħat wara li qal dak il-kliem, Pietru ċaħdu għal darba 2 u 3. Ir-rakkont jagħtihulna Mattew jgħid hekk, issa Pietru kien qiegħed barra fil-palazz u resqet fejnu għaddejja tgħid, int kont ma' Ġesu l-Galilew, imma hu ċaħad quddiem kulħadd billi qal ma nafx inti tgħid. U malla ħareġ fil-loġġa għaddejja oħra ratu u qalet lil dawk li kienu hemm, dan ukoll kien ma' Ġesu ta' Nażaret u reġa' ċeħad bħalfa ma nafux lil dal-bniedem. U wara ftit resqu lejh dawk li kienu qegħdin hemm u qalulu l-Pietru tassew int ukoll wieħed minnhom għax kliemek jikxfek. Imma beda jisħet u jaħlef billi qal ma nafux lil dal-bniedem. U minnu fih idden is-serduq. Meta ġara hekk Pietru iddispjaċih bil-kbir. Naqra mill-Vanġelu Pietru ftakar fil-kelma ta' Ġesu li kien qallu qabel ma jidden is-serduq tiċħadni 3 darbiet u ħareġ barra u beka biki ta' mrar. Pietru nidem, Pietru kellu qalbu maqsuma, imma b'daqshekk ma jfissirx li kollox kien reġa' lura għan-normal. Wara d-dispjaċir u din nafuha anke mill-esperjenza tagħna, jibda l-iskoraġġiment jekk mhux ukoll id-disprament. Imma Sidu Ġesu ma kien se jabbandunah lil Pietru. Talab għalih biex il-fidi tiegħu ma tonqosx. Barra minn hekk, Ġesu fl-istorja li għadna kemm rajna, iltaqa' miegħu ħdejn il-baħar tal-Galilea biex jirrestawrah, biex iġeddet u jikkonferma s-sejħa tiegħu bħala apostlu. Forsi intu ukoll dalgħodu bħal Pietru tħossok dispjaċut jew anke skoraġġut. Iġġor fil-kuxjenza tiegħek l-iżbalji dnubiet tal-passat. Forsi tal-passat imbiet u anke riċenti. Tiftakar żminijiet aħjar, ferm aħjar, meta kont aktar ferventi għal mulej. Bħal tlift l-ewwel imħabba tiegħek. Tlift il-ferħ tal-mulej. Tħossok bla ħeġġa. Illum f'din il-kelma tal-Iskrittura il-mulej jiltaqa' miegħek biex iġeddek, biex jinkoraġġik, biex tkompli x-xogħol tas-sejħa tiegħek. Imma ejja naraw l-istorja ftit.
L-ewwel darba Ġesu sejjaħlu meta kien qiegħed jistat. Issa jerġa' jiltaqa' miegħu waqt li qiegħed l-istat u ħdej l-istess baħar, il-baħar tat-Tiberija. L-Evanġelista jikkonferma li dakinhar għamlu lejl jaħdmu u ma qabdu xejn. Dawn ftakru kienu sajjieda. Dan kien il-mistier tagħhom, kienu esperti fis-sena. U ħadmu l-lejl kollu stinkaw. Ir-riżultat ma qabdu xejn. Kien biss wara li jobdew il-kelma ta' Ġesu li minn fuq ix-xatt qalilhom biex jitfgħu il-ġbiek fuq naħa l-oħra li kellhom suċċess u imlew il-ġbiek tagħhom bil-ħut. U Ġwanni li kien hemm jirrakkonta li għoddewhom 153 ħuta kbira. Forsi dak il-ħin Pietru ftakar dak li kien qal darba Ġesu, illi mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Lanqas ix-xogħol li minn għalikom tafu tagħmlu. Din il-lezzjoni li Pietru aħna wkoll irridu nitgħallmu. Għandna bżonn il-mulej, mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn tajjeb. Biss jekk nibqgħu fih kif qalilna nagħmlu ħafna frott. Naraw x'ġara f'dik il-laqgħa fuq xtajta tal-Baħar tal-Galilea. Mela meta żbarkaw fuq l-art għax Ġesu sejħilhom, raw ħuġġieġa maġmar. Diġà qiegħed hemmhekk preparah Ġesu u ħuta qiegħda fuqu qiegħda tinxtewa. U l-ħobs. U Ġesu stedinhom biex jiġu jieħdu l-breakfast. Biex jiġu jitrejqu jiklu xi ħaġa min jaf kemm kienu bil-ġuħ wara lejl xogħol. Imma tiftakru l-okkażjoni meta Pietru kien ċaħat lill-imgħallem tiegħu? Tiftakru fejn kien? Kien ħdejn ħuġġieġa tan-nar u kmieni filgħodu. U Ġesu jerġa' jiltaqa' ma' Pietru jkellmu għal darb'oħra kmieni filgħodu u għasħana ta' din il-ħuġġieġa tan-nar. Biex bħalli kieku l-istorja ħad kompli fejn ħallejniha Piet. U jistaqsih, għallu tħobbni aktar minn dawn. Tħobbni aktar minn dawn. Din hija l-mistoqsija kruċjali, Seta saqsih ħafna ħwejjeġ dwar x'għamel jew jekk nidimx, jew jekk iddispjaċiex, jew x'kien beħsiebu jagħmel għalih. Forsi seta jisaqsih dwar it-twemmin tiegħu imma le. Il-qofol ta' kollox hi l-imħabba. Tħobbni aktar minn dawn. Nistaqsu mistoqsija. Għal min jew għal xiex kien qed jirreferi meta qallu aktar minn dawn? Maħniex ċerti. Possibilment kien qed jgħid għal dawn l-affarijiet id-dajsa u l-għodot tas-sajt. Imma aktar probabbli, naħseb jien, kien qiegħed jirreferi għad-dixxiepli l-oħra. Speċi rrid jgħidlu tħobbni aktar minn dawn id-dixxiepli. Tajli għaliex ħajoqgħod jagħmel il-paragun Ġesu, għaliex saqsih jekk iħobbux aktar mid-dixxiepli l-oħra. Għaliex fl-aħħar ċena Pietru kien qabbel lilu nnifsu mad-dixxiepli l-oħra. Kien qal jekk il-koll jitfixklu minħabba fik, jien qatt ma nitfixkel. Kien ftaħar illi hu kien aktar lejali, kien aktar iħobb il-Ġesu mid-dixxiepli l-oħra. Immissa xmun mhux se joqgħod jikkompara lilu nnifsu mal-oħrajn. Issa ma jgħidlux jiena nħobbok iktar mill-oħrajn. Issa jwieġeb sempliċement iva jien inħobbok. Lanqas ma ħajqgħod isemmi l-emejjel tiegħu biex jurih li jħobbu. Ovvjament ma tantx kellu biex jiftaħar wara l-qassata li kien għamel. Jekk xejn emilu kien jixed kontra tiegħu, mhux favur tiegħu. Imma Pietru jappella għall-omnixjenza ta' Ġesu, għallu iva sit, int taf illi inħobbok.
Kważi rrid jgħid laqqas jien naf jekk nħobbokx. Għax milli għamilt ma tantx għatfadalli kuraġġ fiha nnifsi. Imma int Sidi, inti taf illi nħobbok. Il-mulej wieġbu billi iqabdu jirannaċ. Jekk tħobbni mela, ir-rannaċ tiegħi. Pietru huwa imsejjaħ mill-ġdid għall-ministeru. Min jaf x'ħass f'dak il-mument. Ma jien ma jistħoqlix. Inkredibbli li qed jerġa' jafdani b'dan ix-xogħol. Min jaf jekk nerġax naxxaqa fil-futur. Imma Ġesu kien fadallu xi jgħidlu. Jerġa' jistaqsih tħobbni? Pietru jwieġeb l-istess. Għat-tieni darba Ġesu jerġa' jikkommissjonah biex jirannaċ. Għaliex għat-tieni darba ma kienx biżżejjed. Naħseb għax il-ferita kienet fonda u kien hemm bżonn li terġa' tinkixef u terġa' tkun immedikata mill-ġdid. Avolja l-proċessu skomdu u ta' uġieħ. U mhux għat-tieni darba biss, imma anke għat-tielet darba. Ġesu jerġa' jistaqsih tħobbni? U l-Iskrittura tgħidilna li Pietru għala ddispjaċih li reġa' saqsih għat-tielet darba jekk iħobbux. U għal darba oħra, Pietru ma setax jappella għal emilu jew għax-xhieda tal-oħrajn, imma Pietru jerġa' jappella għall-omnixjenza ta' Ġesu. Sid, int taf kollox. Inti taf illi nħobbok. Int kapaċi taqra il-fond ta' qalbi għax int Alla. U taf li minkejja dak li għamil fuq barra, hemm ġewwa fil-qalb tiegħi. Inti taf għax tara kollox, tara il-qalb tal-bnedmin, inti taf li jien inħobbok. 3 darbiet Pietru kien ċaħdu u Ġesu jagħtih 3 opportunitajiet biex jafferma l-imħabba tiegħu lejh. Waqt li Ġesu għal 3 darbiet jikkonfermalu il-ministeru tiegħu. U bħalma Ġesu kien qabel wissieħ fl-aħħar ċena bil-falliment li qabel jidden is-serduq kien se jiġħdu, issa Ġesu jinkoraġġih billi jgħidlu minn qabel illi din id-darba Pietru kien se jżomm sħiħ sal-aħħar u li kellu jigglorifika lil Alla bħajtu stess billi jmut martri. Ġesu ġabar kollox f'kelma waħda. Segwini. Dik kienet l-aħħar kelma li qallu. Segwini. Fi kliem ieħor, imxi warajja. Imxi fit-tagħlim u l-eżempju tiegħi. Bħalma jiena soffrejt biex nobdi l-missier, int ukoll Pietru, kun lest li tbagħti biex tagħmel ir-rieda t'Alla. Segwini. Nimmaġina li dakinhar Pietru mar id-dar bniedem ġdid restawrat. Mhux aktar marbut mal-elt tal-passat, issa ħieles biex jagħti ħajtu għas-servizz tal-Knisja u għall-glorja ta' Kristu. Nistaqsu x'ġara wara dan l-avveniment. X'għamel Pietru? Kif kienet il-bqija ta' ħajtu? Niltaqgħu ma' Pietru fil-paġna li jmiss fl-ewwel kapitlu ta' l-Atti wara Ġwanni 21. Niltaqgħu ma' Pietru flimkien mal-Apostli l-oħra, din id-darba mhux reqdin bħalma għamlu fil-ġnien, imma qegħdin jitolbu. Imbagħad mal-miġja tal-Ispirtu Santu f'Pentekoste, Pietru jqum u b'qlubija jikkonfronta lil-Lut bid-dnub tagħhom u jxandar il-Ġesu xoxt lil Ġesu bħala s-Sit u l-Messija. Ma sħabu Pietru ħadem għatih fil-Knisja ta' Ġerusalem u ma' Ġwanni u ma' Ġakbu kienu meqjusin bħala pilastri tal-Knisja. Ma beżax mit-teddid tas-Sinedriju u afferma li huma ma setawx jieqfu jxandru li Ġesu xoxt. Ġesu taħu koll il-privileġġ li jkun l-ewwel wieħed li jxandar l-Evanġelju lill-Ġentili.
L-istorja ta' Kornelju nafuha. Niltaqgħu ma' Pietru fil-Kunsil ta' Ġerusalem, flimkien mal-apostli l-oħra Pietru jira n-naċ ta' Kristu. Juħsiebhom jallimhom u jxandar is-salvazzjoni bil-grazzja għall-Lut u għall-Ġentili l-istess. Nistgħu ngħidu forsi li minn dan l-inkontru ta' Ġesu ma' Pietru mexa perfettament għall-bqija ta' ħajtu. Le, l-Iskrittura tgħidilna illi f'Antjokija b'emilu Pietru kien qed jikkomprometti il-verità tal-Evanġelju, Galatin kapitlu 2. Imma il-mulej uża lil Pawlu biex malajr ireġġgħu lura għat-triq it-tajba. Forsi biex ma ninsewx illi anke l-aktar ministri fidili ta' Kristu huma suġġetti għall-iżball. Imma dan nistgħu ngħidu illi Pietru għatta l-bqija ta' ħajtu fis-servizz tal-mulej, l-ewwel f'Ġerusalem u aktar tard fl-Asja u possibilment anke f'Ruma. Pietru da is-swat, da il-ħabs u fl-aħħar nett miet martri imsallab għall-isem ta' Ġesu. Iż-żewġ ittri ta' Pietru li għandna fl-Iskrittura mqazza huma wkoll xhieda tal-għoża tiegħu lejn il-merħla ta' Kristu. U għalkemm mejjed, għalkemm illum qiegħed fis-sema, Pietru għadu jira n-naċ tal-mulej inkluż lilna. Ġast issemgħu silta qasira ġejja mill-qalb pastorali tiegħu u anke wkoll mill-istess esperjenza tiegħu. Jgħidilna hekk, maħbubin, la tistaġbux bil-ħuġġieġa li qiegħda tħeġġeġ biex iġġarrabkom bħalli kieku ġralkom xi ħaġa ġdida. Imma iffirħu skont ma tixxierku fid-dbatijiet ta' Kristu biex meta tidher il-glorja tiegħu tifirħu u titennew. Jekk intom tkunu imgħajrin f'isem Kristu, imberkin intom, għax l-Ispirtu tal-glorja u ta' Alla qiegħed fuqkom. Huma jgħajruh, imma intom tiglorifikawh. Imma ma jkun hemm ħadd minnkom li jkollu jbati bħala qattil jew bħala ħallil jew bħala wieħed li jagħmel id-deni jew li jindaħal fejn ma jesawx. Imma jekk xi ħadd ibati bħala Kristjan m'għandux mniex jistħi, ħajglorifika lil Alla għal dan l-isem. L-aħwa din hija l-istorja tal-ħniena tas-sit maxmun Pietru. Din l-istorja ta' Pietru iħobb tassew lil Ġesu, żbalja, kien skoraġġit, kien fil-periklu li jitlef kollox. Imma Kristu fittxu sabu irrestawrah. Taħ ċans ieħor u minn dakinhar Pietru ħadem qatih fil-Knisja u għall-glorja ta' Kristu. Din hija wkoll l-istorja tal-ħniena tas-sit magħna, miegħek u miegħi. Storja li għadha qiegħda tinkiteb. Illum hija oħti, jekk tħossok bla ħeġġa mobbi bit-toqol taħtijietek, illum il-mulej jiltaqa' miegħek b'din il-kelma. Jistaqsik tħobbni? U bħal Pietru inti twieġbu, inti taf li jien inħobbok. U l-mulej Ġesu jgħidlek mur mela. U wetta is-sejħa tiegħek fid-dar, fil-Knisja fuq ix-xogħol. Imxi warajja, għejx fuq bidjenza għal kelmti u fuq l-eżempju tiegħi. Kun utli fis-saltna u bekk f'ħajtek u b'mewtek inti wkoll tiglorifika lil Alla. Imxi warajja.